Bottaw risposta bejn il-Ministru Ostingat u l-Awtorità tal-Ambjent u l-Ippjanar. Matul din il-ġimgħa Ostingat waħħal fil-MEPA bħala raġuni li l-proġett ta' Smart City waqa' lura. Jekk m'għandekx permess mill-MEPA ma tistax taġixxi, jekk taġixxi jagħmlulek stop long tisu jwaqqgħu flek kollox. X'tagħmel biex toħroġ il-permess? Iżda l-MEPA ċaħdet b'mod kategoriku li qed tkun hi li żżomm lura dan il-proġett. Spjegat kif għandha żewġ każi qudiemha b'rabta mal-proġett ta' Smart City. Applikazzjoni għal parti kummerċjali u oħra għal ġibjun fejn ikun jista' jinġabar l-ilma. Il-MEPA qalet li l-applikazzjoni għal parti kummerċjali ilha fl-aħħar stadji sa mill-2009 minħabba talbiet mill-Kummissjoni Nazzjonali għal Persuni b'Diżabilità. Il-kelliem ewlieni laburista Michael Farrugia qal li wasal iż-żmien li l-Maltin u l-Awċin ikollhom l-informazzjoni kollha dwar il-proġett li kien deskritt bħala proġett li se jħaddem eluf ta' ħaddiema. Staqsa min se jerfa' r-responsabilità politika tal-gvern ta' Lorenz Gonzi ma onorax l-obbligi tiegħu ma' Smart City biex il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma twaqqa l-impjant ta' drenaġġ fl-Inħawi. Bil-konsegwenza li Smart City issa mija marbuta bl-ebda obbligu biex toħloq l-impjiegi. Issa m'hemm ebda obbligu ta' qas impjieg wieħed. Fl-istqarrija tagħha l-MEPA m'għamlet l-ebda referenza dwar meta saret l-applikazzjoni u meta ħareġ il-permess għall-iżmantellar tal-impjant ta' drenaġġ.